kważi kull kultura u religjon xi darba jew oħra tkellmu dwar l-aħar tad-dinja. Iżda skont ħafna studjużi, il-kalendarju tal-Maja, l-istess kalendarju li ser jipprevedi li l-aħar tad-dinja hija f'Diċembru li ġej, qed jitqies bħala l-aqwa strument li jkejjel meta se tispiċċa d-dinja. Iżda kemm nistgħu noqogħdu fuq il-previżjoni tal-Maja li f'Diċembru li ġej ser tispiċċa d-dinja. Ħafna esperti ma jemnux f'din it-tbassira, jargumentaw li t-tbassir tal-Maja m'għandux xejn x'jaqsam ma' żminijiet tal-lum. Il-Maja kien poplu espert fil-matematika u l-astroloġija u spiċċa mijiet ta' snin ilu. Matul is-snin ħafna mid-dokumenti tal-Maja inqerdu. Erba biss irnexxilhom isalvaw fosthom il-famuż kalendarju tal-Maja li qed ibassar l-aħar tad-dinja. Il-Maja kienu jemmnu li żmien huwa ffurmat minn ċikli, ċikli li jirrepetu ruhom il-ħin kollu. Pereżempju, avveniment naturali li ġara fil-passat ser jerġa' jiġri fil-futur. Il-kalendarju tal-Maja jgħid li ċ-ċiklu tad-dinja huwa maqsum b'ħamsa, kull wieħed idum 5125 sena. B'total ta' 25625 sena. Skont il-kalendarju tal-Maja, iċ-ċiklu li qed ngħixu fih bħalissa ser jintemm propju fil-21 ta' Diċembru illi ġej u dakinhar ser ikun hemm ukoll is-solstizzju tax-xitwa. Il-Maja u xi studjużi oħra jemmnu li wara din id-data għad-dinja ser tibda era ġdida. U xi ngħidu dwar il-preċiżjoni tal-kalendarju tal-Maja? Il-kalendarju tal-Maja wara bil-qudiem il-ġranet meta se jseħħu l-eklissi u qatagħhom kollha. Il-Maja tant kemm kienu preċiżi fl-astronomija, il-limijiet ta' snin ilu bassru li fl-2012 ix-xemx ser tkun f'linja mal-ekwatur tal-galassja tagħna, il-Milky Way. Ħaġa li ser tiġri tassew u tiġri biss kull 26,000 sena. Kurzita oħra hija din. Fl-astroloġija, is-sena 2012 hija s-sena meta tibda l-era tal-Aquarius. Era li tfisser il-bidu ta' żminijiet ġodda, mhux biss għad-dinja, iżda anke s-sistema solari kollha. Huwa minnu li l-Maja rnexxilhom ibassru il-passat u anke l-futur. Tgħid il-kalendarju tal-Maja se jaqta' wkoll il-profezija li f'Diċembru li ġej ser tispiċċa d-dinja.